Is-sistema ta' punti se tkun estiża għas-sewwieqa kollha. Dan bħala parti minn att ta' bidliet leġislattivi li għandhom lan li jżidu d-dixxilpina fit-toroq. Sewwieq li tella 12 punt fi żmien sena jitlef il-liċenzja għal xarejn. Meta ta' dettalji dwar dawn il-bidliet il-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici qal li se jkun hemm konsultazzjoni iżda tenna li fi żmien fejn in-numru ta' sewwieqa qed jiżdied dejjem hemm bżonn iktar dixxilpina. Li hemm numru ta' reati serji li jekk inti tagħmilhom teħel numru ta' punti. Dawk il-punti ġorhom għal sena. Is-sena ta' wara inti teħles mill-punti li tkun lajt is-sena ta' qabel. Jekk inti taqqat 12 punt, inti hemmhekk tiġi revokata il-liċenzja tiegħek. U mbagħad jekk inti tagħmilha numru ta' drabi, il-ħaġa tissir iktar gravuża. Fil-fatt jekk tagħmel dan għat-tieni darba fi 3 snin tkun il-qorti li tiddeċiedi kif għandha tipproċedi wara li jerġa' jsir it-test. Bil-qorti tkompli tirregola f'każ li lat jerġa' jsir. Issemmiet ukoll l-importanza li dak li jkun jibqa' jeduka ruħu anki jekk għandu esperjenza tajba tas-sewqan. Dan permezz ta' korsijiet imħejja mill-Awtorità tat-Trasport f'Malta li jippermettu li jitnaqsu l-punti penali tas-sewwieqa li jattendu għalihom. Naħseb li din toħloq bilanċ bejn li tkun sistema raġunata illi tagħmel sens fid-dinja tal-lum, però fl-istess waqt taqta' ħafna abbużi li sfortunatament hawn fit-toroq tagħna. Fil-proposti jissemmew ukoll pieni iktar ħorox għal min jinqabad is-suq mingħajr liċenzja jew b'numri tal-vettura mhux validi. Dan il-proposti jinkludu wkoll żidiet fil-multi meta persuna tinqabad is-suq taħt l-effett tax-xorb minn multa ta' 1200 euro sa 3 xhur ħabs għal multa ta' 1800 euro sa 6 xhur ħabs. Jekk tinqabad it-tieni darba, il-pina titla' minn 2329 euro jew 6 xhur ħabs għal multa ta' 3000 euro sa sena ħabs. L-emenda fil-liġi ddaħħal kol sistema li tnaqqas il-livell tal-alkohol permessibbli u li għandha tolleranza zero għal min isuq il-passiġġieri. Fl-istess ħin, gwardjani lokali se jingħataw id-dritt li jagħmlu testijiet tan-nifs fuq sewwieqa suspettati li qed isuqu xurbana.